sottok rajtek imnezza f'għajnejkem iġbijiet ma jitneffes l-ebda profeta ma jitħarrek l-ebda imsin ma rridx naf fejn bejt biss fix-ħin u qablek issibni nistenna fuq mewġa taħt m'għandek ħalni naqdef minnajr ma naraf ħedla fuq sottok inħossni mfejja minn fuq ix-xew għal fuq ix-xwieg għal kull kelb li rabta stkerra nerġgħu nozzu taħt il-friġ ma rridx naf fejn bejt biss fix-ħin u qablek issibni nistenna fuq mewġa taħt m'għandek ħalni naqdef minnajr ma naraf ħedla naf li għodni tlift il-qalb ta' kemm il-kelma rġajt lajt issa li lest li nilbes ftit il-wien li m'għadniex nisħet il-milien nissejt il-qid u kien hemm ħlewwa kien hemm ħlewwa fil-qid kien hemm ħlewwa Grazie.